Xeni qishom ħerġin minn film tal-Wild West fil-Marsa meta matul il-lejl seħħet ġlieda kbira li fiha kienu involuti numru kbir ta' barranin. Il-ġlieda li hija differenti minn dik li seħħet aktar kmieni f'Ħall Tarxien seħħet fi triq iż-żwar il-Marsa. Persuni li raw kollox iseħħ minn djar u appartamenti fl-istess triq qalulna li kien għal-ħabta tal-11:15 ta' bil-lejl meta żewġ vannijiet mimlija rġiel saqu bħeffa lejn terran illi fih kien hemm madwar 7 persuni reqdin. Malli waslu bil-vannijiet li rġiel li kien hemm fihom qabżu l-barra u bġirja waħda daħlu fit-terran armati b'ġebel u kannen tal-ħadid. Imbagħad il-ġlieda komplet barra triq. Il-pulizija kkonfermaw ukoll li fil-ġlieda ntużat arma li taqtaw bil-ponta, persuni li raw kollox jgħidulna li din ġiet elevata mill-pulizija minn taħt karozza. Il-pulizija kkonfermaw li daw kollha involuti fil-ġlieda kienu rġiel ta' nazzjonalità Sirjana li l-etajiet tagħhom ivarjaw bejn 22 sena u 32 sena. Tnejn minn dawk involuti fil-ġlieda weġġaw tant li kellhom jittieħdu l-isptar Mater Dei għall-kura. Għadu mhux stabbilit jekk f'din il-ġlieda kienux involuti l-istess nies li aktar kmieni pparteċipaw fi ġlieda oħra kbira f'Ħall Tarxien, għalkemm kollox jindika li dan hu l-każ hekk kif id-dinamika taż-żewġ ġliediet hija simili ħafna. Fil-fatt, satejn qabel il-ġlieda tal-Marsa, jiġifieri għal-ħabta tad-9 ta' filgħaxija, seħħet ġlieda oħra li kisret il-kwiet tal-lejl fi triq residenzjali f'Ħall Tarxien meta madwar 20 barrani aktarx Sirjani kienu involuti fi triq Bjaġu Galja f'Ħall Tarxien. Residenti li tkellmu magħna qalulna li fil-ġlieda ntużaw numru ta' armi inkluż numru ta' skiken. Ftit ħin wara l-ġlieda l-istess residenti esprimew magħna l-biża' tagħhom li ma jistgħux joħorġu mid-dar minħabba s-sitwazzjoni. L-istess residenti qalu li mat-triq kienet hemm traċċi ta' dmija. Fil-fatt, stqarrija tal-pulizija li ntbagħtet lill-midja aktar tard ikkonfermat li kienet seħħet ġlieda kbira bejn grupp ta' Sirjani li l-etajiet tagħhom ivarjaw bejn il-21 u 32 sena. Il-pulizija qalet li brabta ma' din il-ġlieda li seħħet f'Ħall Tarxien raġel jinsab l-isptar isofri minn ġrieħi gravi. Il-pulizija qalet ukoll li ntużaw armi tal-ħadid u tal-injam kif ukoll arma li taqtaw bil-ponta, simili ħafna għall-armi li ntużaw anke fil-ġlieda tal-Marsa. Dwar iż-żewġ ġliediet il-pulizija qalet li l-investigazzjonijiet tagħha għadhom għaddejjin.